Fl-unika intervista li kellu minn ġurnalist minn midja indipendenti fuq ix-xandir nazzjonali, mal-ewwel okkażjoni li kellu Robert Abela rema għal kollox lil predeċessur tiegħu. Dan kif mal-ewwel 4 minuti tal-intervista Abela iddeskriva żmien Joseph Muscat bħala diżappunt għal bosta, filwaqt li insista li mill-2020 il-Partit Laburista beda paġna ġdida. Nifhem li forsi hemm element ta' diżappunt minħabba episodji li kellna fl-2019 għalhekk il-Partit Laburista u ngħid ukoll il-Gvern illi beda paġna ġdida minn Jannar tal-2020. Filwaqt li beda jħambaq fuq paġna ġdida, iċ-ċittadini Maltin u Awċin għadhom joħorġu l-miljuni ta' euro minn butom għal servizz li mhux jaraw, filwaqt li tal-qalba jibqgħu jiffangaw b'kuntratti ta' mijiet ta' eluf ta' euro. Mistoqsi dwar ix-xandir tal-Istat Abela saħaq li ma huwa veru xejn li ħataf lill-PBS minkejja li fost lista twila ta' episodji sal-ħadd stess it-trasmissjoni tal-Masrelli Laburista kienet qed issir taħt id-direzzjoni ta' Mark Vassallo, segretarju tal-Bord tal-PBS. Jien m'iniex konxu ta' dak li tgħid il-kap tal-Oppożizzjoni li b'xi mod kien hemm xi forma ta' kontroll naħa oħra. Mistoqsi dwar il-beħ tal-passaporti lir Russi fl-isfond tal-kriżi fil-vant tal-Ewropa Abela wieġeb hekk. Ta' żgur illi ħadna deċiżjoni dwar il-passaporti lil persuni mill-Belarus u mir-Russja. F'din l-intervista Robert Abela għal darb'oħra ħarab milli wieġeb b'mod ċaru tont dwar il-villa fiż-Żejtun. Il-każ tal-dar tax-xiri tad-dar tiegħi fiż-Żejtun diġà weġibt darba darbtejn lill-midja x'inhi wieġeb għad-domandi kollha li tagħmel lill-midja. Dan filwaqt li għal darb'oħra rema lil Joseph Muscat. It-track record tagħna f'dal aħħar sentejn jitkellem waħdu u huwa garanzija żmien li ġej. Dan stqarru wara 9 snin sħaħ ta' skandi, 9 snin ta' riżenji, 9 snin li matulhom xelet l-impunità minn ġewwa l-kurituri ta' Kastilja.